Fiċkunitna min jaf kemm qattajna sigħat naraw il-Tom and Jerry, Scooby-Doo u Mr. Bean. Il-kartuns tant huma parti mill-ħajja ta' kuljum li anke kartuns għall-kbar sirna naraw. It-tfal tal-lum għandhom xorti li fit-tfulitna ma kellniex. Għax issa jistgħu jaraw ukoll kartuns bil-Malti. Emme huwa sensiela ta' films animati għat-tfal iż-żarnet. Sissa bdejna bl-ewwel wieħed, l-ewwel episodju jismu Emme. Huwa programm dwar cartoons dwar dan l-asfur Merrill li jgħix Malta u ħajibda jitgħallem dwar id-dinja ta' madwaru. Huwa mirat għat-tfal żarnet, ġifieri minn trabi sa kinder bejn wieħed u ieħor. Bonġu, Emme qomt. Dan Emme Merrill li għadu ċkejken ħafna. Kif qed tara? Bħalek, mhux hekk? Plan huwa li t-tfal jieħdu gost u jippruvaw jirrelataw ruhom ma' dan l-asfur ċkejken li bħalu ma' beżana, bħalu ma' jafux ma' xiex jistgħu jiltaqgħu il-bot il-barra mid-dar tagħhom, mill-post sikur tagħhom. Bħalu ħajamlu ħbib ġodda, bħalu irridu jitgħallmu kollox mill-ġdid, għax id-dar ma tistax titgħallem kollox. U Emme jitlaq mill-bejta tiegħu u jibda jiskopri l-awtonomija, jiskopri ħbib ġodda, jagħmel ħbib ġodda u jrid jitgħallem ħafna affarijiet ġodda. Jiena nikteb il-monologu huwa nimmaġina li hemm narratur li qed ikellem kemm lill-Emme bħala asfur u l-protagonista kif ukoll lit-tfal li qed jaraw lil dan l-asfur. Emme, ma tridx tagħtih biċċa? Le. Żgur ma tridx. Lanqas biċċa żejra. Hemm differenza bejn li tikteb program ta' animazzjoni u ktieb. Ktieb qed tikbu waħdek ġeneralment jiena u mal-kompjuter ikolli xi feedback u naqra l-ewwel hemm lil sħabi u x'naf dan, imma fl-aħħar mill-aħħar nagħti il-manuskritt kollu lill-pubblikatur tiegħi niddiskutuh jissettjaw joħroġ ktieb. F'dan każ tiddiskuti ħafna minn qabel ma' min qed jagħmel l-animazzjonijiet, trid anka tiddiskuti ma' min qed jinnarra u jirrakkonta, u mbagħad meta jaqdu flimkien trid tara wkoll jibqa' jagħmel sens. Jiġifieri xorta nkun qed nikteb waħdi, imma b'ħafna mill-affarijiet lesti fis-sens ta' x'ħajkun qed jiġri bejn wieħed u ieħor fil-film jiġu diskussi ma' Matthew f'dan il-każ. Fil-bidu kif qalet Claire għandna niddiskutu fuq x'inhu il-kontenut tal-episodji, l-istorja, il-karattri u fejn ħajsir kollox, ġifieri nafu kemm ikollna backgrounds. U hemm parti tal-proċess kien il-karattri. Simet Emme, għax qed ħares lejh il-ħin kollu, dom mhux ħażin biex nasal għall-aħħar design. U minn hemm nibagħtu l-script lill-narratur, jirkordi kollox, mbagħad jien nibda l-animation minn fuq il-voice over tiegħu u meta nkun lest nibagħtu għal mużika u l-aħħar editing u polish. Il-programm huwa fuq il-YouTube channel tal-Litis Agency. Importanti naħseb li konna xi ħaġa tfal bil-Malti għaliex mhux qed nosponuhom biżżejjed għall-lingwa Maltija. It-tfal mill-ewwel jibdew jaraw programmi bl-Ingliż u bit-Taljan, illum insomma iktar bl-Ingliż m'għandix dubju. Dan żgur jekk mhux l-unika huwa wieħed mill-ftit li ħajkun qed jesponihom għall-lingwa tagħhom. U fil-każ ta' Malta li saret multikulturali, multilingwi wkoll, ħafna ta' tfal fl-iskejjel li huma li ġejjin minn pajjiżi differenti, imma qegħdin Malta u f'pajjiżna nitkellmu bil-Malti. Tajjeb li sa mill-bidu jibdew jisimgħu il-lingwa tagħna
format li joġob lilhom. Sawax dan wara kollox huwa għalihom. Mhux aħjar tiskuża ruħek? Iva, trid tiskuża ruħek. Xejn ma kont bravu? Jabbrik kunx kejken. Kif se tgħidlu? Ek, Iva, trid tgħidlu skużani. Skużani ħafna. U ma terġax. Bravu. Issa sirtu ħbieb. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.